Huwa l-ex assistent parlamentari nazzjonalista Franco De Bono il-membru parlamentari illi fl-aħħar amministrazzjoni allegatament spiċċa ġie mkaxkar mill-Kamra tas-Sodda tad-dar tiegħu minn uffiċjal tas-Servizz Sigriet Malti. De Bono kien sforzat kontra il-volontà tiegħu jirritorna fil-Kamra tad-Deputati ħalli jivvota mal-Gvern fuq mozzjoni li kienet qiegħda tiġi diskussa dakin ħin fl-aħħar seduta qabel il-Parlament aġġorna għal btajjel tal-miliet. L-Orizzont irrapporta kif dan il-każ seħħ it-tnejn 14 ta' Diċembru tas-sena 2009. Dawn id-dettalji ġew żvelati mill-ġurnal L-Orizzont li fil-ħarġa tal-erba ta' aktar dettalji dwar dan il-każ xokkanti li sejjaħ bħala abbuż bi vjolenza sabiex Franco De Bono imur lura l-Parlament. Dan l-aġir seħħ wara li żewġ voti ġew indaqs u għaddew favur il-Gvern biss wara li tefa' il-casting vote tiegħu l-Speaker dak iż-żmien Luis Gallia. It-tluq mill-Parlament ta' De Bono kien tefa' fi kriżi lill-Gvern Nazzjonalista u wara li ntemmet is-seduta Joseph Muscat bħala il-kap tal-Oppożizzjoni kien irrimarka li dan kien konferma li Lawrence Gonzi kien tilef il-kontroll tal-partit tiegħu. Dakinhar għall-Orizzont l-ex membru parlamentari nazzjonalista Franco De Bono ġie mkaxkar f'daru stess f'ħalaxa minn uffiċjal tas-Servizz Sigriet Malti. Kienu għal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija x'kien 3 persuni marru id-dar għand De Bono bl-ordni illi jieħduh lura magħhom il-belt u jibqgħu jassuh anka fil-Parlament sakemm jittieħed il-vot. Dan kollu seħħ fil-preżenza tal-ġenituri tad-deputat stess u minkejja li l-ex membru parlamentari ma rridx joħroġ mid-dar, l-Orizzont irrapporta kif uffiċjal tas-Servizz Sigriet ħa il-liġi bidejh tela s-solar ta' fuq tad-dar u beda iġebbet lil De Bono minn spaltu lejn il-bieb ta' barra. Jirriżulta li dawn il-persuni kellhom istruzzjonijiet ċari biex ikaxkru lil De Bono minn daru, jeħduh magħhom il-belt u jibqgħu qassa miegħu sakemm tispiċċa s-seduta li kienet għaddejja fil-bini tal-Kamra tad-Deputati.